Infermiera ta' 41 sena mill-Indja weġġet gravi wara argument ma' infermier ieħor fl-Isptar Mater Dei. Fi stqarrija mill-Pulizija intqal li ġiet infurmata dwar dan l-argument għal ħabta s-7:15 tal-bieraħ filgħaxija. Il-Pulizija marret minnu fih fuq il-post fejn f'Ward sabu il-mara b'xi ġrieħi f'idejha. Allegatament kkawżati minn strument li jaqtaw bil-ponta. Intqal li l-allegat aggressur infermier Indjan ukoll ħarab minn fuq il-post. Iżjed tard il-Pulizija qalet li Indjan ta' 36 sena ġie arrestat u mistenni jitressa l-qorti fil-jiem li ġejjin. L-investigazzjonijiet għadhom għaddejn. Sa dan it-tant stqarrija separata mill-Isptar Mater Dei qalet li tikkopera bisħieħ mal-Pulizija biex jiżguraw investigazzjoni bir-reqqa u trasparenti. Intqal li dan l-aġir u kompletament inaċċettabbli u ma jirriflettix il-valuri li jittieħdu b'serjetà kbira fl-Isptar Ġenerali Malti. L-Isptar Mater Dei jibqa' impenjat li jżomm ambjent sigur u rispettuż għall-impjegati u l-pazjenti kollha tiegħu u qed nieħdu l-azzjonijiet kollha meħtieġa biex nindirizzaw din is-sitwazzjoni b'mod xieraq, temmet tgħid din l-istqarrija.